Il-bastiment Salvatur 6 li tajjar il-bandiera Maltija u mmexxi minn Salvatur VI Fishing Company Limited ta' Albert Satarjano ilu mit-28 ta' Settembru li għadda sekwestrat fil-Libja iżda xi raġuni l-Gvern Malti għadu ma ddikjarax il-bastiment tiegħu. Jirriżulta li l-bastiment b'kaptan Taljan u 6 Indonezjani abbord fuq ordni tal-kaptanu mingħajr l-approvazzjoni tas-sidjen daħal f'żona tal-Baħar Libjana li fiha mhux permess li jsir sajd. Kien hawn li l-forzi militari ta' Benghazi issekwestraw biss il-lanċa tas-sajd Maltija minkejja li kienet imdawra minn lanċi tas-sajd oħra Taljani. Abbord il-lanċa tas-sajd Maltija l-anstab materjali illegali jew kontrabandu ħliefa għal 3 ħutiet. Iżda minkejja li f'każi bħal dawn il-każ jissolva b'intervent tal-gvern rispettiv u multa għal kontravenzjoni, f'dan il-każ is-sitwazzjoni hija differenti. Jidher li għall-ewwel 3 ijiem l-ekwipaġġ kien trattat tajjeb qabel ir-raba' jum fejn il-kaptan u wieħed mill-Indonezjani li jaf jikkontrolla d-dajsa infirdu mill-kumplament u l-lanċa tneħħewla l-istrumenti kollha. Issa l-kaptan jidher li nħeles ukoll, iżda wara li rrifjuta li jabbanduna l-lanċa tas-sajd qed ikun meddet li jitneħħa mill-pajjiż u rritornat lejn pajjiżu. Intervjenit ukoll l-ambaxxata Indonezjana biex iċ-ċittadini tagħha jinħelsu u għalhekk hemm riskju li l-lanċa tas-sajd tispiċċa r-rieħa. Dwar dan tkellimna mas-sit Albert Satarjano li jgħid li din il-kwistjoni qed tqajjem suspett u wkoll mistoqsijiet dwar għaliex s'issa l-bastiment għadu ma ġiex dikjarat mill-awtoritajiet lokali. Għandi ġiex appelli waħda lill-Gvern Malti ovvjament biex jidentifika id-dajsa. Għax s'issa għadu ħadd ma klejmi għad id-dajsa. Għad unclaimed, ovvjament la hija unclaimed mita ħadd. U l-oħra qed nitlob il-Gvern ta' Benghazi biex iġib ħnina magħna għax aħna ovvjament ma minnix affarijiet li huma kriminali, aħna jekk id-dajsa kienet qed tistat baħar li huma jgħidu li hu tagħhom. Allura iskużani, żbaljajt ma narġax nagħmilha, imma tieni dak li ħaqni u d-dajsa libera ħieli. Rapport fil-medja internazzjonali saħansitra jgħid li l-forzi Libjani qed jistennew li jitkellmu mal-awtoritajiet Taljani, Indonezjani u Maltin għal ħelsien tal-bastiment u l-ekwipaġġ. Iżda 8 ijiem wara, Satarjano mhux informati li l-awtoritajiet Maltin tkellmu ma' dawk Libjani, għal kuntrarju tat-taħdidiet illi saru mal-Gvern Taljan u dak Indonezjan. F'każ simili li seħħ f'Mejju, il-bastiment tas-sajd Taljan Gibli kien sekwestrat f'ċirkostanzi simili u nħeles biss jumejn wara b'intervent tal-Gvern Taljan. F'dan il-każ il-Gvern Taljan tant kien kbur li rnexxielu jsolvi l-kwistjoni li l-Ministru Angelino Alfano fuq il-medja soċjali kien fisser dan bħala riżultat mill-aqwa tal-ħidma tal-Gvern Taljan.